għana, ġessuri twilet għalina, rrit ikun liben tijek bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubilna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna u l-rbiħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Fir-raba misteru tal-ferħ naħsbu, meta Sitna Marija fl-imkien ma' Ġuseppi ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Meta għalaq iż-żmien tat-tisfija tagħhom, skont il-liġi ta' Mosè, ġabu t-tarbija f'Ġeruzalem biex joffruh lil mulej. U kien hemm profeta jismu Xmun, raġel sewwa u tajjeb, u kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael, u kellu l-Ispirtu Santu. Ħadd tarbija f'idejh u qal: Issa ja Sidi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kemtek, għax għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Missirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-ard. Ħossna ta' kuljum atina l-lum, għafrinna l-għafrinna, għalma naħfu l-minu ħati għalina, Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tifli, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjona, għalik isma tal-tana, Ġesu twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek, aħfrinna d-nubilna, ħaresna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru tal-ferħ, naħsbu f'Marija u f'Ġuseppi meta tilfu l-Ġesu, u wara sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-orrif, jismagħhom u jistaqsihom. Dawn kienu mistaġbin bl-erf u tweġibiet tiegħu. Qaltlu ommu, ibni, għaliex għamiltilna hekk?
Ara, missierek u jien imniktin, infittxuk. Għalilhom, għaliex qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun fid-dar ta' missieri nagħmel ir-rieda tiegħu? Xħin tilfet li l-bina kem bkiet bla maturi, ferħ kbir li lu sabet f'nofs ġema dutturi. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Osna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-dubietna, bħalma naħfru l-ħati għalina, niddaħħalniex fil-ġrif, tessesna nabtejjeni amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Issa Marija Malla, tlabalina mit-tilbini, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui,
Go